Il-fiduċja li tajtuna se nsarfuha f'aktar xogħol. Kien propju dan il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika li mmarkat il-kisba tal-ħelsien u l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza lil hawn li kiseb il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-Prim Ministru qal li x-xhur li għaddew kienu riflessjoni ta' dak tal-1979. Dakinhar meta Domingos Mintoff kellu l-ħolma ta' Malta ħielsa kienu bosta dawk li bbeżżaw bin-nies qiegħda u l-kolas ekonomiku. Iżda minn dan ma kien seħħ xejn, anzi Malta s-sena wara oħra rat miraklu ekonomiku. F'xattiris fil-Birgu, il-Prim Ministru Robert Abela qal kif ftit tax-xhur ilu meta faqqet il-pandemija tal-COVID-19 ukoll kien hemm imbassar l-eluf ta' nies qiegħda. Fil-fatt kienet se tkun riflessjoni ta' dak li għaddew mis-sirietna mit-sen ilu meta bdew it-triq għall-ħelsien. Madankollu l-mexxej Laburista sostna li d-differenza kienet li din id-darba l-poplu Malti kellu bażi soda u rajħ fideh, iżda fuq kollox sab tmexxija li kienet mal-poplu u se tiqpa' miegħu. Minflok l-għexieren ta' eluf qiegħda, illum għandna lanqas ammont ta' nies qiegħda fl-istorja ta' pajjiżna. Il-gvern qed ikun tarka għal familji u n-negozji b'mijiet ta' miljuni ta' euro dedikati biex l-effett tal-kriżi internazzjonali ikunu ikkontrollati. U għax ma ħallejtux il-passati beżżakom mill-futur, erġajtu tajtuna il-fiduċja tagħkom biex inkomplu nġeddu lil dan il-pajjiż. Emmintu fis-saħħa tagħkom u għażiltu lajta ta' Malta flimkien. U l-akbar ħelsien li rrid nara llum u l-ħelsien mill-politika tal-firda, tal-mibeda u tal-konfront. Sħabi u jien nirringrazzjawkom tal-fiduċja li jurejtu fina, grazzi! U din folla sabiħa bil-bnadar Maltin, Dr. Abela semma l-ħatra tal-gabinet u kif il-gvern se jibda jsarraf ħidma l-1000 proposta biex dawni jinbidlu f'1000 kisba hawn tkellem fuq it-tiġdid. Bħala moviment ġejna mogħtija l-aqwa mandat li qatt ingħata gvern mindu pajjiżna sar indipendenti. Huwa l-istess saħħa ta' mandat bħal dak li kien ingħata l-Perit Mintoff fl-1955 meta kien reġa' qaqqat il-Moviment Laburista flimkien. Iżda dan ħbib tiegħi ma jfissirx li għandna nistrieħu jew naħsbu li wasalna. Iktar minn hekk pajjiżna illum għandu mhux biss kabinett iżda anke grupp parlamentari b'saħħtu u li jibqa' jissaħħaħ fil-jiem li ġejjin la darba jingħalaq għal kollox il-proċess elettorali. Daqskemm l-eżekuttiv huwa magna importanti, l-istess il-leġislattiv li rrid nibqa' narah jieħu dimensjoni iktar b'saħħitha. Il-Prim Ministru qal li jrid jara li l-Partit Laburista kemm mill-istrutturi ta' partit u anke mill-Parlament jibqa' jkun ta' skrutinju għal ħidma ta' gvern li jmexxi b'umiltà li ma bħala. Ejja nisfidaw il-ħsibijiet ta' xulxin, ejja nkunu aħna l-ewwel li naraw kif u fejn nistgħu nagħmlu aħjar. Hemm l-umiltà u diġà tkellimt magħkom dwar kif fuq din l-umiltà rridu nibnu din il-leġislatura. L-umiltà kemm hija importanti għax ikbar mill-fiduċja aktar irridu nkunu saqajna mal-art. Il-Prim Ministru Robert Abela għalaq id-diskors tiegħu bil-wedi ewlenin tal-Partit Laburista b'mod partikolari dik ta' spazji iżjed ħodor fil-komunità hawn saħaq fuq il-messaġġ ta' Malta flimkien. Ejja nżommu lill-Għawdex u Malta l-ewwel u qabel kollox. Flimkien l-aħna huwa aqwa miljien. Flimkien ibqgħu isilfu l-fiduċja tagħkom lil dan il-moviment. Ibqgħu emnu fis-saħħa
tal-għaqda tagħna Malta flimkien il-futur sabiħ, il-futur issa fidejna il-koll.